Fil-ġimgħat li ġejjin, il-Gvern se jissottometti l-applikazzjoni quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar sabiex isir il-proġett ta' Rural Airfield għall ajruplani żgħar fix-Xewkija. Dan tħabbar mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri hekk kif intemm il-proċess ta' konsultazzjoni u saru numru ta' studji dwar dan il-proġett. Huwa qal li fl-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista permezz tal-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex, il-Ministeru għal-Għawdex nieda dan il-proċess sabiex isir dan il-proġett. Lan huwa li s-sit dilapitat tal-heliport ta' Għawdex jinbidel f'mittjar rurali. Ħareġ kif ġew sottometti aktar minn 70 proposta, suġġerimenti u rakkomandazzjonijiet li ġew analizzati b'reqqa mill-awtorità u li ġew inklużi fid-dokument finali. Inħarsu l-qoddim anke target huwa li fawissu propju tkun qiegħda tiġi sottomessa l-istess applikazzjoni għal aktar skrutinju anke mill-awtorità tal-ippjanar u minn dawk kollha li huma fl-aħħar mill-aħħar ukoll ikunu notified waqt dan l-istess proċess sabiex aktar mbagħad tard is-sena d-dieħla nkunu nistgħu nagħtu inizzju għal triq oħra darba triq fl-ajru bejn Malta u Għawdex. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex Mario Borġ innota kif uħud mir-rakkomandazzjonijiet jikkonsistu fl-aspett rurali tal-proġett jibqa' ċentrali u anke li l-Gvern ikollu sem attiv l-immaniġġjar fl-operat tal-airfield meta din tkun lesta. Il-GRDA wkoll fl-aħħar ta' dan il-proċess qed tagħti l-opinjoni tagħha fuq dan il-proġett partikolari. U qegħdin nipproponu li l-Ministeru jibqa' għaddej dan il-proġett li għalina għandu ħafna iżjed aspetti pożittivi minn xi affarijiet li jistgħu jintlaqtu jkunu kemm xejn negattivi u qegħdin nipproponu wkoll miżuri ta' mitigazzjoni għal xi miżuri, xi impatti li jistgħu jkunu kemm xejn negattivi fuq is-soċjetà Għawdxija.